Studju tal-Kummissjoni Ewropea pubblikat f'Settembru li għadda jagħti dettalji tas-sorsi li permezz tagħhom il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea jiġġeneraw l-enerġija elettrika tagħhom. Is-sena l-oħra l-kapaċità ta' ġenerazzjoni tal-elettriku fl-Unjoni Ewropea kollha żdiedet b'56 gigawatt. Nofs dan l-ammont kien iġġenerat minn power stations inħadma bil-gass, waqt li 40% oħra kien iġġenerat minn sistemi ta' pannelli fotovoltaiċi u minn enerġija ġenerata minn riħ. L-istudju tal-Kummissjoni Ewropea min-naħa l-oħra jikkonferma li aktar ma jgħaddi żmien anqas pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea qed jużaw iż-żejt fl-impjanti li jiġġeneraw l-elettriku tagħhom. Fil-fatt fl-2010 biss l-ammont ta' enerġija elettrika ġenerata miż-żejt fl-Unjoni Ewropea kollha naqset b'245 megawatt. Dan jikkuntrasta kollox mad-deċiżjoni meħuda mill-Gvern u approvata mill-MEPA li jħaddem l-estensjoni tal-power station f'Delimara bil-heavy fuel oil, l-aktar żejt li jniġġes. U waqt li aktar ma jgħaddi żmien fl-Unjoni Ewropea l-gass se tisir l-aktar sors li permezz tiegħu qed jitħaddmu l-impjanti tal-enerġija, l-Enna Malta kkummissjonat studji biex tiġġustifika l-għażla tagħha li ma tmurx għall-impjant f'Delimara li jkun jaħdem bil-gass.